Dokumenti sensittivi brabta ma l-isptar Mater terdej kienu jinżammu f-sejf li kellu għadċessa liħbis l-ekskap eżekuttiv tal-Fondazzjoni għas-Servizzi Medici. Zvela dan il-Ministru Konrad Mitzi li konferma kif dawn id dokumenti u ma kanalizzati mill-inkjesta. Brian St. John ma baqax fil kariga fġunju tas-sena li għaddit u waran ħatar bħala kap ezekuttiv tal partit Nazjonalista minn Simon Buzuttil. Li ċertu dokumenti aħna bis-sibnijom S sirna nafu bis bihom wara li imbida l Chief Executive Officer tal-Foundation for Medical Service li l-lum uwa CEO tal-Partit Nazjonalista, St. John, Brian St. John, um kunċar, ċar, biktar mot fskiet, u kienem dokumenti li kienu maqfu l-in fil safe tal-FMS, li ma kellu għacċessa li għomħat. Dawn id-dokumenti għandu maċċessa li l-inkjesta, san istennaw se jidu l-inkjesta. Responsabilta politika għedem mekk, Simon buzzultini makes his choices, he chooses his CEOs as well. Il-Ministru Mitzi konferma li l-Skans tbatula batula r-rizultati tal-kumpanija Erip u sosna li f'dan il-kas emmu ukoll responsabilta politika li trid tintrefa dan mil partit li mexxa l-gvern għal-bosta snin. Iżjara ta' Mitzi u Fern f'Mater Day saret biex iżuru xolijiet ta' estensjoni fl-emerġenza, xolijiet avvanzati anke jekk il-gvern kien kostretti biddel il-pjanijiet. Fil-fat wara li f'Ottubru l-Gvern identifika l-art, f'Novembru bdiet hidma fuq il-bini u sa' issa t sow l-infrastruttura tal-ewwel solar. Il-pjanu li sa' t din is-sena s-sala tibda tilqa' l-ewwel pazjenti tagħha. Dan fl-istess li jibqa' jsir ix-xogħol fuq it-tieni u t-tielet solar. Dal-proġett li qegħdin naraw madwarna llum dan huwa xhieda ta' kif dan il-Gvern qiegħed indirizza l-problemi li writna f'dan fil-qasam tas-saħħa aħna. Wiritna tas-saħħa mifni b'numru ta' problemi. Palma kienu medicini out of stock li d-dġal indirizzajna, palma għedin indirizzaw il-problema li s-sibna tal-waiting lists, palma għedin indirizzaw il-problema tal-nuqqas ta' zvilup fil-kura primarja. Dan il-proġett se jiswa 11 miljon euro, parti minnom fondi europej.